Nar 23 ta' Novembru 1985, aeroplan tal-Egypter b'96 persuna a bord jitlaqa' titjira minn Atene għal Kajro. Wara xar minuti flajru, fi 8:15 ta' filgħaxija, il-hijackers qumu u jibdew jallarmaw lil kulħadd. L-air hostess imbeżza tgħidilhom illi kienu qegħdin taħt hijack mir-Revoluzzjoni Eġizzjana. Fil-waqt li l-ajruplan ikun qed jittajjar jiġu sparati xi tiri. L-ajruplan issa mingħajr fuel. Ħabba f'hekk, il-kaptan kien ingħata istruzzjonijiet biex jinżel f'pajjiżna. Tiddefa' r-runway tal-ajruport bħala mezz ta' sigurtà. Il-hijackers jitolbu l-fuel fin-negozjat mal-Maltin, iżda l-mexxejja ta' dak iż-żmien jirrifjutaw li jtuhom. Ħabba f'hekk, il-hijackers jgħidulhom illi ser jibdew joqtlu persuna kull nofsija. The passenger is being killed one by one. And he is saying that he will not even talk to you and he will continue to shoot passenger every half an hour. I think you are making a ridiculous act. You could have saved the lives of these passengers if you have given us fuel. Or we can go to another place and release some more. John Charles Ellul jgħidilna aktar fuq dan il-każ. Kien niżel Malta. Minħabba ovvjament li l-ajruplan kellu xi ħsarat minħabba l-isparaturi u anki fuq talba tal-pirati tal-ajru biex jingħataw il-fuel u bħala proċedura normali kienet illi peress li kien hemm riżultat ta' ġurisdizzjoni fejn anki kien hemm persuna li nqatlet fuq l-ajruplan u allura kien hemm każ reat kriminali, l-awtoritajiet Maltin dak iż-żmien ma awtorizzawx li jagħtu l-fjuwil l-ajruplan u daħlu bdiet immedjatament dawk li jissejjaħ negozjati mal-pirati tal-ajru biex jinħelsu l-passiġġieri. Sussegwentement ġara illi l-pirati kienu rassenjati f'dak li rridu jagħmlu, bdew joqtlu xi passiġġieri kemm lut kif ukoll Amerikani. Ħallum 25 sena ilu, fl-24 ta' Novembru 1985, wara 24 sija ta' negozjat, il-każ jispiċċa fi traċedja, 60 persuna mejta. Na vitmi Maltin ma kellniex. Kenna il-vitmi kienu kollha Barranin, kenna ħafna vitmi Palestinjani, kenna vitmi li kienu South America, kenna vitmi li kienu Eġizzjani, kenna vitmi Amerikani, Lut, kenna taħlita Kanadiż. Kanadiżi, vuol dire kienna taħlita ta' ġnus fuq dan l-ajruplan u dan għamel dan il-każ aktar ta' ħpoġġieħ fil-isfera għanilwak internazzjonali tal-aħbarijiet. Il għaliex kellek nies ġejjin minn diversi pajjiżi, minn diversi nazzjonalijiet. Mejtin kien hemm ukoll, vuol dire kien hemm nies li salvaw. Kien hemm ħafna żeffina Filippini li ġew rilaxxati waqt in-negozjati, vuol dire dak kien perjodu li ħafittul. Però kien hemm ukoll nies li ma rnexxilhomx. Jas ma jkollhomx il-fortuna li jgħixu f'dan id-diżastru u dawn kienu kif qed ngħidlek minn diversi nazzjonijiet. Lil John saqsejnih kif dawn il-vitmi setgħu ġew salvati u għaliex ħafna minnhom sfaw maqtula. Imma mbagħad daħlet fin-nofs, daħlet fin-nofs negozjati ma' l-armata Eġizzjana li daw f'mument minnhom ħadu over it-mexxija ta' kif kellha ssir l-assedju l-attakk fuq l-ajruplan biex inħelsu l-passiġġieri. U minn flok inħelsu l-passiġġieri ġara li daw splodew l-ajruplan, ħarqu l-passiġġieri li kien hemm abord u minn beda jirnexxilu jaħrab bdew jisparawlu bl-addoġġ mingħajr ma kellhom kont ta' min qegħdin joqtlu jekk il-passiġġieri jew il-hijackers. Passiġġieri li nqatlu f'dan l-attakk, għax ngħidu nqatlu mhux mietu, kien hemm dawk li nqatlu direttament mill-pirati tal-ajru li beda joħroġhom taraġġ u jisparalhom f'rashom.
Sawa, mbagħad kien hemm dawk il-passiġġieri li mietu kawża tal-esplużjoni waqt li l-Eġizzjani neħew mill-aft cargo hold il-bagalji poġġew splussiv militari u splodew l-ajruplan. Biex suppost jitlu minn wara li kienet ċaġa impossibbli għax sfronda l-art tal-ajruplan u n-nies l-ajruplan ħannar. Kien hemm nies ukoll li mietu kawża li waqt li qed jħarbu l-Eġizzjani spara fuq. Il-komando Eġizzjani wol diri di kienet xi ħaġa mission impossible għan-nies li jisalvaw dawk li kienu għadhom fuq l-ajruplan. Kollox kellna 60, kellna nisa tqal bejn kienna sefejna fien waħda bi 8 xhur oħra b'9 xhur tqala li t-tnejn kienu mejtin, daw it-tfal kienu maħruqin u n-nisa splodew mal-esplużjoni. S'timmaġina wol diri x'diżastru, wol diri bħala headcount ta' mejtin kien hemm fuq 60. Wara li l-hijack ġie fit-tmiemu bdiet l-investigazzjoni fuq l-ajruplan biex tinġabar l-evidenza u bekk ikunu identifikati l-hijackers. John Charles Ennul, li dak iż-żmien kien jaħdem bħala scene of crime officer, jispjegana f'aktar dettall x'ġara wara li l-hijack ġie fit-tmiemu. Peress li dan kien wieħed mill-ikbar ħanejdu hekk xeni tad-deliet li qatrajna f'pajjiżna, kien hemm iħtieġu li nkun naħdmu bħala tim. U allura konna diversi persuni li qegħdin nagħmlu l-investigazzjoni xjentifika, però jiena kont responsabbli mill-investigazzjoni interna tal-ajruplan. Wol dire biex ninvestiga bl-aktar mod possibbli li kellna kizmin xjentifiku dak kollu li ġara ġewwa l-ajruplan, wol dire sparaturi, esplużjonijiet, fejn kienu marbutin in-nies, fejn kienu maħbutin l-armi, fejn laqtu l-bala l-waqt l-isparaturi, dit tip ta' investigazzjoni kollha fejn kienu l-affarijiet tan-nies. Flima pozizjoniet kienu. Għaliex? Għaliex dan kien importantissimu biex nidentifikaw fejn u min kienu il-pirati tal-ajru. Għaliex kienna massakru, kienna numru ta' nies mejtin, numru ta' nies maħruqin, numru ta' nies fgati, tfal maħruqin, tfal sploduti biċċiet anki nies, wol diri kien hemm diżastru assolut. Allura wieħed kellu jistenna, kienna l-problema kbira illi kienna l-pumpier tat-tifi tan-nar. Qalb kbira bdew jitlu għan-nies u jippruvaw jikkontrollaw in-nirien. Però il-ħsara li saret f'dan il-proċess, għaliex l-ewwel ovvjament se tingħata attenzjoni ħajja, saret ħafna ħsara lill-evidenza illi kien hemm l-ajruplan. Allura l-proċess aktar fit-tul, litteralment kellna nżarmaw l-ajruplan minn ġewwa biċċiet ġibnieh skeletru, però rnexxielna nsibu dak kollu li kien meħtieġ biex mhux biss nidentifikaw fejn kienu l-passiġġieri fl-ajruplan. Imma anke sibna l-evidenza li kien hemm bżonn biex aħna nkunu nistgħu nużawha fil-proċess li wara kien hemm proċess kriminali li kien hemm fil-konfront tal-pirat tal-ajru għal Reżaq. Minkejja l-attentati kollha mill-Eġizzjani biex il-hijackers jinqatlu kollha, Omar Mohammed Ali Reżaq kien irnexxielu jsalva. Mela Ali Reżaq intlaqat waqt l-isparaturi. Waqt li niset jħarbu, mhux għax kien target tal-Eġizzjani, tal-Komando Eġizzjani x'intelligenza, kombinazzjoni tlaqat, ittieħed l-isptar ma dawk li bdew għax aħna servizz tal-emerġenza kienu qegħdin ħallu għadak iż-żmien biex min jirnexxielu jsalva jittieħed mill-ewwel l-isptar u kien wieħed fost dawk li ittieħed li kien ferut ma miex u ttieħed l-isptar sal-luqa. Ġie operat u salva. Kellu farida gravissima kien fil-periklu tal-mewt. Fost ħafna oħrajn li kienu fil-periklu tal-mewt waqt l-assedju. U mbagħad beda l-proċess kriminali, wol diri sar proċess fejn inġabret l-evidenza, instemgħu ix-xhieda, kien proċess twil, proċess metikolos, saru dawk l-awtopsi kollha biex nistabilixxu biex u x'kienet il-kawża tal-mewt, wol diri r-riżulta min kien miet fgat, min kien miet bil-karbon monoxide biex niftehmu minħabba id-duħan, min kien miet għax intlaqat bl-isparaturi u min kien miet bl-esplużjoni. U li kellna taħwil taħlita ħanejdu hekk ta' diversi tipi ta' mwiet, u mbagħad kellna dawk li mietu direttament mill-isparaturi tal-hijacker. Dan fuq għaliex għamilna dawk l-eżamijiet ballistiċi kollha li kien hemm bżonn u stajna nikkomparaw il-balal bejn l-armi li sibna li ġew identifikati anki mix-xhieda li kien li beda jużhom il-hijacker. U mill-bala li qlajna waqt l-autopsja mill-kadavri li kien hemm f'dan il-każ.
F'dan il-massakru mhux biss il-passiġġieri ġew midruba, iżda John Charles Ellul kompla jgħidilna kif xi commandos ġew feruti. Il-commandos Eġizzjani wara li stormjaw l-ajroplan ippakjaw u telqu. U ma refgħu l-ebda responsabilità tad-diżastru tal-massakru li sar. U li dan idina xi ħaġa dokumentata li wara din it-traċedja dawn ippakjaw kellhom xi suldati wkoll li waqt qed jagħmlu l-attakk fuq l-ajroplan il-hijacker wadda b'grenade. U splodit fit-taraġġ u weġġaw xi soldati, wieħed minnhom niftakar l-isptar, kien psiqu maqtuwa rajtu voldiri għaxina u t-tim tiegħi konna flimkien l-isptar, niġbru niddokumentaw għax titqis in-nies, laqaskom nafu minn huma daw nies bla dokumenti spiċċaw minħabba l-assedju u ridna neħdu il-belongings li kellhom fuqhom, il-ħwejjeġ b'xi affarijiet li b'setgħu jidentifikaw ruhom biex aktar il-qudiem għal dawk li salvaw ukoll stajna jsir proċess ta' identifikazzjoni. U wieħed mill-proċessi kien identifikajna il-hijacker. Minkejja l-Jomar Mohammed Ali Reza kien meħlus mill-ħabs ta' Malta, John Charles Ellul isostni li Ali Reza kien maħtuf u għadda minn proċeduri fuq l-istess każ quddiem il-Qorti Amerikana. Wara wkoll ġejt mitluk wara li għadda l-proċess Malta u nstabħati. Ali Reza kien inħeles mill-ħabs Malta u reġan ħataf mill-autoritajiet Amerikani u tieħed l-Amerika biex jgħaddi proċeduri fuq hijacking u terrorizmu u hemmhekk ġejt mitlub ukoll immur nagħti l-evidenza biex niċed fil-każ tiegħu. U kont l-ewwel xhud li ftaħt il-ġuri u preżentajt l-evidenza kollha li kelli li kont ġbart Malta voldri il-balaklava, l-arma, l-ħwejjeġ dak kollu li b'xi mod kien relevanti u li seta għanejlu għek jintuża bħala prova fil-konfront tijaw fil-ġuri li għadda l-Amerika. Għammek instabħati u għadu jiskonta s-sentenza ta' ħabs. Il-qawl tal-lum huwa il-ġarra ġejja u sejra fl-aħħar tinkiser. Taf xi ħaġa li ħadd ieħor ma jafx jew inkella tixtieq issir taf xi ħaġa permezz ta' dan il-programm, mel ibgħat email illum fuq info@flashproductions.org.